Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Abela żar is-swali tal-operazzjonijiet fl-Isptar Mater Dei biex jara mill-qrib kien fl-investiment rekord li l-Gvern qed jagħmel fis-settur tas-saħħa qed iwassal għal aktar interventi u servizzi aħjar għal pazjenti Maltin u Għawċin. Fit-taqsima tal-Operating Theatres, il-Prim Ministru kellu ċans jiltaqa' ma' pazjenti li kienu qed jiġu operati matul il-jum u l-kirurgi li kienu lesti biex iwettqu l-interventi tal-ġurnata u raw mill-qrib l-apparat robotiku kururġiku li bl-investiment li sar qed jonqsu ir-rati ta' komplikazzjonijiet u żmien tal-kupru. Waqt din iż-żjara, il-Prim Ministru żar ukoll il-binja amministrattiva tal-isptar li bħalissa tinsab taħt manutenzjoni u tibdil intensiv biex minn binja bl-uffiċini tinbidel għal żewġ swali b'47 sod oħra. Tħabbar li għadd operazzjonijiet żdiedu brata kbira fosthom tal-hip and knee replacements grazzi għall-investimenti u ftehimiet ma' sptarijiet privati. Fil-każ tan-knee replacements biss diġà żdiedu għal 890 imqabblin ma' 390 issa l-oħra, f'waqt l-interventi tal-endoskopija laħqu aktar minn 13,000 żieda kważi 2,400 fuq sena ilu. Issa l-oħra il-Gvern investa 14 miljun euro f'kollaborazzjoni mas-settur privat li waslet għal tnaqqis fl-istennija mill-pazjenti f'diversi tip ta' interventi fosthom tal-għadam, tal-ftuq u dawk radjoloġiċi bħal CT scans u MRI. Ingħad ukoll li bl-introduzzjoni ta' proċeduri avvanzati bħal capsule endoscopy sar permess li permezz ta' kapsula jittieħdu ritratti tal-intern bla ebda uġieħ jew oppju. Bil-baġit għas-sena d-dieħla issa l-investiment kapitali fis-saħħa se jiżdied għal 107 miljun euro, żieda ta' 4% fuq din is-sena. Dan hekk kif il-Gvern se jibda 3 proġetti kbar, sptar ta' 300 sodda f'San Vincenz de Paul, sptar ġdid għas-saħħa mentali u l-estensjoni tad-Dipartiment tal-Emerġenza.